Il-ġimgħa filgħodu fil-Parlament snediet website ġdida bħala parti mill-proġett tal-Wellbeing Index. Din il-website se sservi bħala one-stop shop kif ukoll bħala stedina għal riċerkaturi sabiex tinħoloq pjattaforma wiesa fejn jinġabru l-istudji kollha li jkunu saru kif ukoll informazzjoni relatata. Il-President Emertu Mary Louise Colero Preka li hija l-fundatriċi tal-Malta Foundation for the Wellbeing of Society saħqet li dan il-proġett sar fl-iktar żmien opportun fid-dawl tal-pandemija tal-COVID-19. Hija qalt li din il-website se sservi ta' opportunità fejn il-policy makers ta' pajjiżna isibu l-informazzjoni kollha li għandhom bżonn. Llum huwa t-tielet darba li pubblikament se nkunu qegħdin nagħtu aktar informazzjoni dwar kif ir-riċerkaturi tagħna immexxija mill-Principal Investigator Dr. Mari Brugulio fejn waslu fil-proġett u se nniedu propju il-website li se sservi bħala pjattaforma ħalli nkunu nistgħu niġbru mhux biss ir-riċerka li qed nagħmlu aħna imma wkoll daw kollha f'pajjiżna li qed irriċerkaw jew se jirriċerkaw propju fuq well-being ikunu nistgħu ninaqdu kollha. Ġifieri llum ħanibdew il-bidu l-bini ta' one-stop shop fejn għandu x'jaqsam il-well-being, l-indikaturi kollha li għandhom x'jaqsma l-well-being, ġifieri fejn qed nitkellmu il-kuntentizza, ir-relazzjonijiet pożittivi. Meta nitkellmu fuq well-being qed nitkellmu fuq kunċett multidimensjonali. Sissa minn dan il-Wellbeing Index ħareġ il-maġġoranza tal-poplu Malti wawċi għandu nuqqas ta' ħin liberu. Ħareġ ukoll min jinsab f'sitwazzjoni ta' faqar assolut ibati f'kull livell ta' benesseri soċjali. Fatt interessanti ieħor hu li l-Maltin huma fost l-aktar nies nervużi mill-Ewropej kollha.